Ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Ara ġej. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea. Dik tgħix kemm tħoffif fl-aħħar u dak tgħix kemm jistħi minnha u dik tok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol. L-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art. Hawn oħrajn dejjem bin-nervi. U daw it-tnejn kemm huma supervi. Dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Kif għajjejt? Il-balluta tirrakkonta. Merħba tfal. Jiena siġra tal-ballut u għandi l-fuq minn 100 sena. Ħafna ux. Kemm affarijiet rajtu smajtu l-dawn is-snin. Lili, isejħuli il-ballut tal-kbira, għax għandi ħafna frijaj kbar u wisejn. Eddin tfakruni, fi 3 żrameġ żgħar u ħelwin li sikwiet jiġu hawn. Tridux ngħidilkom ġrajja? Mela, dawn it-3 żrameġ kienu kuġini, Karla, Bruno u Fifi. Kienu tassew iħobbu iqattaw il-ħin flimkien jilabu, jirrakkontaw xi praspura jew jesploraw l-ambjent ta' madwarna. Odwa waħda, waqt li kienu jiċċajtaw fid-del tal-frijaj tiegħi, Bruno skopra toqba kbira fit-zokk tiegħi. Kara u Fifi ittawlu ġo toqba. Fejn tħalt? Staqsit Kara. Fil-pront semgħu lil Bruno jgħid: "Ora daqsxejn, hawn passaġġ. Min jaf fejn jieħu?" Mada mhux wisq biex imxew tul il-passaġġ. Sabu li dan kien jieħu għal raħħa l-kwiet. F'ħin f'bosta iqsar milli kieku timxi tul it-trejqa bejn l-għeliqi. Dan ir-raħal żgħir u sabiħ kien magħruf għal frott u ħxejjeġ friski għax fih hemm bosta bdiewa u rtzizet. Kara, Bruno u Fifi iddeċidew li ma jgħidu lil ħadd dwar is-sejba tagħhom. Dan se jkun sigrit tagħna, qalu. U hekk kien. Baqgħu jiltaqgħu u jilagħbu mal-bosta qraba u ħbieb li kellhom iżda qatt ma kixfu is-sigriet tal-passaġġ. Odwa waħda, waqt li t-tnet kuġini kienu qed jiġru fil-kampanja, jaraw lil-Qanfut, lil-Fekruna u l-Ferħ ta' Qattus li kienu jidhru ferm inkwetati. Resqu lejhom u saqsewhom: "Nistgħu ngħinukom? Smajna li ħabib tagħna li jgħix fir-raħa l-kwiet ma jiflaħx sew. Nixtiequ nżuruh iżda t-triq twila u bil-pastama tagħna ndumu wisq ma naslu. Trid tqis li wara jkollna nerġgħu nimxu lura u aħna il-kol nimxu bil-mod", qalu il-Qanfut, il-Fekruna u l-Ferħ ta' Qattus. Kara, Bruno u Fifi xtaqu jgħinuhom biex jaslu malajr ħdejn il-ħabib marit tagħhom. Fifi ħarset lejn Kara u Bruno
li malajr femu u qablu li wasluhom f'qasir żmien billi jadduhom mill-passaġġ sigriet.